Pier Portelli riżenja minn membru tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Fittra ta' riżenja pubblikata fuq it-Times, Portelli talab lil President tal-Kumitat Eżekuttiv Nazzjonalista Alex Perici Kalascione biex ma jqisux iżjed bħala membru tal-Eżekuttiv. Fl-ittra ta' riżenja, Pier Portelli li kien lit il-lemenija ta' Adrian Delija fi żmien li dan kien kap u spiċċa riżenja mill-kariga ta' kap tal-Midja Nazzjonalista fis-sajf jaħraq tal-2019, saħaq li ilu żmien ma jattendi għall-laqgħat tal-Eżekuttiv u għalhekk ġie awtomatikament dekatut. Bi kliem ta' min jixtar f'partit fejn il-ġlied qatt ma naqas, Portelli qal li se jżomm id-dritt li jwieġeb għall-allegazzjonijiet li saru u se jwieġeb fi żmien opportun, iżda ma jridx li nies li sejħilhom ta' rida ħażina jużaw l-istejjer dwaru biex tkompli ssir il-ħsara. Il-fazzjoni ta' Simon Busuttil ilha li fetħet il-kanuni fuq Pier Portelli u kienet li rat li l-alleat ewlieni ta' Delija ikun minn tal-ewwel li jinżel. Deputati u esponenti tal-fazzjoni Busuttil illum wara l-kap Bernard Grech kemm il-darba repetew allegazzjonijiet li Portelli kien jieħu flus mis-suspettat mandant tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Jorgen Fenech. Fil-fatt ġie allegat li darba fix-xahar Portelli kien imur għand Fenech u jieħu pakketti ta' flus li ammontaw għal 20,000 euro. Fid-dawl ta' aktar intriċċi u ġlied fil-Partit Nazzjonalista kien ġie allegat ukoll li anki Adrian Delija ħa eluf ta' euro biex tiġi minata l-kampanja elettorali ta' David Casa fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tal-2019. Din l-allegazzjoni kien semmija wkoll fuq ix-xandir nazzjonali David Sake, esponent ieħor tal-fazzjoni Busuttil li kien fost l-ewlenin li sfiduċja lil Adrian Delija. Kemm Pier Portelli u anki Adrian Delija ċaħdu dawn l-allegazzjonijiet, iżda jinsabu taħt il-lenti ta' inkjesta maġisterjali dwar allegazzjonijiet li ħadu flus minant Jorgen Fenech f'każ li jista' jkun allegat li kien hemm involut tixħim.